L-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil intefa' bruħu b'ġismu fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech u wara l-ġimgħa l-oħra mar mal-kap taħt it-tinda fl-aħħar jiem mar jitkellem favur il-perċimes tal-Blue Heroes, Jason Azzopardi. Anke kamel indirizz qasir kien negattiv u b'messaġġ sinonimu tal-2017 u li qed juża wkoll Bernard Grech. Intkom indiġenti, issa daqshekk vera, issa assistu vera l-kulħadd. Ma naqas li bħal Bernard Grech Simon Busuttil attakka lil Malta. Ġabuh minn pajjiż normali għal pajjiż bil-Ingliż maverick illi ma tistax tafdaħu. Għaċċabċib ta' sostenituri ta' Jason Azzopardi, l-ex kap nazzjonalista talab lin nazzjonalisti biex jagħtu l-appoġġ lil Azzopardi. Ivvutaw għal Jason għax huwa fl-interess tagħna u fl-interess ta' pajjiżna.